Mara 34 sena minħal Safi qed tiġġieled tal-ħajjita fit-taqsima tal-kura intensiva tal-Isptar Mater Dei wara li qalet 5 daqqiet ta' sekkina frasa u fonqa waqt argument mal-eksieħeb tagħha fi stabiliment f'Ħażabar. Il-każ seħħilħat fil-għaxija l-ħabta ta' 8:15 meta persuni rrapportaw fl-asta tal-pulizija li fuq il-bankina fit-triq il-kbira quddiem il-gażin ta' St. Patrick's kien hemm mara mitlufa minn sensija li x'aktarx qalet daqqiet ta' sekkina. Kien hawn li l-Pulizija tad-Distrett u tar-Rapid Intervention Unit sabu lil-om ta' żewġ titfal Fadila Dem b'sikkina tal-kċina imwaħla fonqa. Mill-ewwel sarriċ jidher li l-argument beda fil-każin u eskala barra, meta r-raġel allegatament ta' daqqiet ta' sikkina lil mara u ħarab minn fuq il-post. Il-kundizzjoni tagħha mill-ewwel deret li kienet serja, tant li wara li natat l-ewwel għajnuna minn tim mediku mid-Dipartiment tal-Emerġenza fuq il-post kellha tiġi operata minnu fih malli daħlet l-isptar. Ir-raġel li allegatament attakka li għandu 33 sena u joqgħod ħalli Safi qed jinżamm arrestat. Dan wara li taruħu bidejh lill-pulizija wara li diġà kienet bdiet tfittxija lih. Fil-fatt huwa mar id-depo tal-pulizija fil-Furjana mimli dem u b'feriti fidejh. Ir-raġel ġie arrestat minnu fih u fit-tfittxija li saret fuq nstabet sustanza illegali suspetta ta' droga. U għatiħat l-isptar għal-kura minħabba l-feriti li kellu u wara li nata lajnuna it-teħat l raddepo fej beda jiġi interrogat. Sorsi rib l-investigazzjonijiet għallulna li l-aggressur jider li ħeb pal-mara wara li għantlu li ridet it-temmi relazzjoni. Dan wara li allegatament ir-raġel li huwa l-missier ta' żewġ ulieda tradiha diversi drabi. L-ekseb tal-vittma mistenni jitressa il-qorti fis-sigħat li ġejjin fejn se jiġi mixli bl-attentat taqtil tal-eks ieħba tiegħu u li kellu fil-possess tiegħu sustanza illegali. Il-każ qed jiġi investigat mill-Pulizija tad-Distrett u mill-Iskwadra tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. Dwar il-każ infetet ukoll l-inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat tal-Assa Ian Farrugia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.